150 sena ta' storja li fil-qofol tagħha għandha l-familja li baqgħet dejjem taħdem sabiex il-ħobża Maltija iżżomm posta fuq il-mejda tal-ikel. Sostna dan id-direttur tal-Maypole Sebastian De Bono, persuna li ismu huwa sinonimu ma' din il-kumpanija li din is-sena qed tiċċelebra l-125 sena tagħha. Fil-fatt Net News kien preżenti fil-fabrika tal-Maypole kif flimkien ma' Sebastian De Bono żorna sezzjonijiet varji mill-istess fabrika fejn fost l-oħrajn kien hemm bosta impjegati jaħdmu xogħol differenti mill-ħobż tradizzjonali sa pasti u deserti. Sebastian De Bono saħaq il-tir tiegħu u tal-kumpanija u li jkomplu jibnu fuq din l-istorja kif għamel qablu missieru, ħidma sabiex dak li hu Malti ikun preservat u onorat kif jixraq. U tkellem magħna dwar kif il-ħobża Maltija għal perjodu ta' snin kienet qiegħda tinqata', però bis-saħħa tal-ħidma ta' missieru u ta' furnara oħra, il-ħobża nazzjonali li hija simbolu għalina l-koll reġgħet ħadet posta fuq il-mejda tal-ikel Malti. Din sena niċċelebraw 125 sena li ġejja fejn bis-saħħa tal-ħobża Maltija speċjalment għalfejn. Għax apparti li l-kumpanija qed tiċċelebra qed tħaddem din il-valuta 125 sena, il-ħobża Maltija għandha xi ħaġa li fid-dinja nqatat li hija tinsila, hija ħmira naturali li l-furnar Malti baqa' iħaddan minn wara t-tieni gwerra dinjija. Illi barra minn Malta din intilfet dan il-wirt u naħseb sabiħ li kemm għall-kumpanija tagħna kif ukoll għall-Maltin il-ħobża Maltija niċċelebrawha speċjalment man-nhar il-ħadd minħabba bis-saħħa tal-ħmira naturali dik li hija tinsila. Intant il-qofol ta' din iċ-ċelebrazzjoni ser tintlaħaq b'Open Day fil-fabrika tal-Ħandaq fejn fost l-oħrajn ser isiru wkoll bosta esibizzjonijiet. Dawk preżenti ser ikollhom opportunità anke jsegwu l-ħidma mill-viċin tax-xogħol fuq il-ħobs dan apparti attivitajiet għall-familja kollha. Bħala ġurnata nhar il-ħadd se tkun il-mejn u li niftħu l-bibien biex il-klijentiera ikollhom ċans jiġu jaraw iduru l-implant tagħna fejn jinħadem ix-xogħol, fejn tinħadem il-produzzjoni biex wieħed ikun jista' japprezza iktar il-produzzjoni minn fejn toħroġ. Wara mbagħad ma neskludux li jkollna dik in-naqra festin kif inħobbu li nagħmlu ikel daqsxejn entertainment, ħajkun hawn post fejn ukoll jilagħbu tfal, ġifieri. Insomma, naqra attivitajiet għall-familja kollha. L-importanti li l-ħsiebu li dejjem jkun jista' jattendu il-familja kollha. Matthew Polidano għal Net News.